4 ijiem qabel li l-Gvern iħabbar il-budget għas-sena dieħla, il-UHM ippubblikat il-proposti tagħha. Tissuġġerixxi inċentivi biex jinħoloq ix-xogħol billi jitwaffqu taqsimiet fil-Ministeri tal-Gvern sabiex jidentifikaw opportunitajiet għat-tkattir tax-xogħol. Il-Union qiegħda tipproponi wkoll regolamenti li jindirizzaw is-sistemi tax-xogħlijiet ġodda għas-self-employed. Dawn l-inċentivi jistgħu jsiru minkejja żmien diffiċli fix-xena internazzjonali. Fi kliem is-Segretarju Ġenerali tal-UHM, Joseph Vella, kienet iż-żieda ta' €500 lill-Prim Ministru tal-ilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu li jingħata fi żmien ħażin. Il-timing ta' kif ħarġet dik il-proposta mhux neċessarjament kienet l-aħjar timing. Kieku saqsin id-domanda u tgħidli u meta kellu jkun l-aħjar timing ngħidlek ma nafx. Meta kellu jkun għaliex is-sitwazzjoni kif inhi ma tantx qed tidher li s-sitwazzjoni ekonomika hija xi ħaġa pjaċevoli li tindika timing perfetta għalija dik ħaġa. Il-UHM qed tinsisti għal sistema ġusta u adegwata fejn jidħol il-mekkaniżmu tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Il-Gvern għandu jassigura li l-pensjonanti tal-lum u dawk li se jirtiraw sal-31 ta' Diċembru tal-2026 ikollhom pensjoni minima garantita ta' 60% ta' dħul medju nazzjonali. Proposta oħra tal-UHM għal budget hija t-tfassil tal-active labour market biex tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol, jinħoloq aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-familji u jitnaqsu it-tax bands. Il-UHM qed tipproponi wkoll reviżjoni fl-ekokontribuzzjoni kif ukoll skema ġdida għal dawk li jixtru skuter minflok karozza illi tkun ilhom għandhom 10 snin jew aktar.